Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazie, Kyle. Tal-qajt l-istadina tiegħi. Grazzi inti, anzi. Grazzi. Mela, Kyle, kif bdiet dil-avventura tiegħek? Mela, apparti TikTok ġifieri xi ngħisa minn hemmhekk mort tajjejsni fqajt naqra. Però jekk imorru tal-lura meta kelli 7 snin jisni minn dejjem kelli dawn l-affarijiet ġo fija. U eżempju anke l-ommi konna nagħmilha l-karattri, konna nagħmilha jedna f'eżempju kull wieħed jgħidu l-ħadida. U nagħmilha ta' wieħed isu mhux jgħid sew. Jien naf ta' wieħed xieħ, nagħmilha ta' wieħed xieħ. U konna nagħmel eżempju 7 karattri jew 5 imma differenti ta' 7 snin. U mbagħad dħalt mal-Brock Productions jekk taf minnhom naħseb niftakarhom. Kont għamilt xi 3 snin u hekk u kienu qaluli għall-palk. Pero jiena bniedem milli inkun nixtieq daqsxejn perfezzjonist, jisni jekk għandi xi ħaġa tiegħi tkun l-aħjar possibbli. Allura jekk eżempju hemm jiena u inti ma kontx kif xtaqtek, ma rridx nagħmilha dik. Qed tifhimni u jisni kont tajt minn hemm. U ġiet il-COVID ftit qabel isu meta bdiet il-COVID bdejt għax kont nara l-James Ryder dak iż-żmien u kien isu l-ewwel wieħed li kien għamel tal-ħamrun u għalawlu kienu losti kienu. U għattilli alla da tista' ġiet tagħmel video u hekk u kont għamilt l-ewwel wieħed fuq Adrian Zammit kienet id-daqqa tiegħu dak iż-żmien. U qomt l-għada u kelli 36,000 views. Det nitkellmu f'24 l-ewwel video li qatt fajt f'ħajti da. Għattilli alla u int tagħmel kuraġġ. Għax int fil-verità n-nies jagħmlu lek koraġġ, jien jekk nagħmel video ma jraħħat. Tidaj, għax jiena li nagħmel biex inferraħ u biex indaħħa ovvjament. U nieħu pjaċir li ddaħħaq in-nies. Le, konna minnhom jagħmlu naqas insifhem. Le eħe. Bħal meta bdejna nitkellmu tal-bini. Tal-bini talla. Għax jew ma tinħobb inżomm qisek. Realistika. Eżatt. Għax tant offert tan-nejk ġo Malta li bħat tagħmel video fuqhom tagħmlu ta' vera, ħadd iġi funny għax tan-nejk hija s-sistema. ċertu affarijiet mhux kollha. L-ostja hemm ħafna affarijiet. Il-loġika ma tantx tapplikaw hekk f'dal-pajjiż. Jiena nħobb hekk oriġinalità wkoll. U meta ngħidu oriġinalità mhux qed ngħidu għandi l-videos koll oriġinali minn moħħi, imma 80% huma oriġinali. Qed tifhimni? Ja xi ħaġa artistika wkoll meta tkun qed tagħmel xi ħaġa komika. Eżatt, u l-Malti huwa tad-daħq. U l-Malti huwa tad-daħq. Jiġifieri anke eżempju naf inkun qiegħed irrabjat u nidaj bl-Ingliż, tgħidha ġiżoppet jagħmel. Dik eżempju tidaj bil-Malti. Anke barranin jidaw bil-Malti inġili jiġu nies fuqi. L-Indjani li jaħdmu miegħi. Mela l-Indjani, eżempju jidaj, ħaqqalli ma Madonna, l-ostja Madonna, men, fimt? Imma dik biss ikun jaf. Għandu wieħed jaħdem miegħi u t-sijuwi li jabisħab ma' missieri qedlu fox kamandek min zbonġu. All right. U insomma daħalt sijuwi għallu fox kamandek boss. Dik naħseb jgħidu l-Maltese Classic. Ma nafx bniedem mhux biċċajt illi ġab barran jaħdem miegħu ma llimlux il-klim pastas. Jiena fimni, jiena ma nara xejn ħażin ma min joqgħod jitkaża u jikkummedja. Ifhem, jiena noqgħod tkun taf huma wkoll kif jgħidu l-klim ħażin tagħhom għax. Mhux hekk. Eżatt, u din kont ħanejda ġifieri iktar qudiem f'dal-programm li ħanagħmel imma għax hemm differenza bej tidaj b'dak li temmen fuq ħanejtek. U tgħid żoppox ħara, anke eżempju offendejt bniedem fox rastek ħa. Jiena x'għadd ħażin jien. Hemm min b'valvejt qod titkaża. Ma semmejtx il-Alla, ma semmejtx il-Madonna. At one point id-da rajt dejjem kien xi ħaġa ta' skopru. Imma at one point dak li kienu jużawhom
regolari kullum kienu. Orrej, imma tgħid il-ħaq qabel. Le, per eżempju, Zoppox, Mela. Ġifieri. Imma anke dak li jkun tant daħlu naf moħħna li huma klim ħażin li anke fuq television jisom xi ħaġa kbira. Taħxi, alla taħxi t-tiġiġa. Isma' taħxi hija fakta. Le, mhux fak. Hija timla. Hija eżatt timla, qed taħxi t-tiġiġa. Eżatt, in-nies jaħsbu li taħxija. Le, ġifieri u bl-Ingliż jekk tgħid fak ħadd tidher pulit. U tkun l-istess ħaġa. Ma dak li jkun jitkaża bik. Qed tifhimni dik hija differenza. Bil-Ġermani xajżi. Kelli l-iskola dak kosti. L-unika tal-limxu seba' kelmien imma mhux ħażin. Għax twal wis. Ejwa twal ostja għandu l-umlaw dak id-dozz hekk. Niftaker. Minix daqshekk tajjeb. U issa fej sejjer l-huma direzzjoni. Mela, issa għal nofs frar xi ħaġek għax ma nafx il-dażat. Ħajkun qed nagħmel programm li jismu Ġen tal-Moħħ, tista' timmaġna x'ħajkollu ġo fih da. Ħanagħmel affarijiet li bniedem normali ma jagħmilhomx. Però jaraw mbagħad meta tasal il-ġurnata. Ħanagħmel challenges ukoll jiena biss però dan ktibtu jiena, ħaniddereġi jiena u ħaneditjah jien ukoll. Għandi ħabib tiegħi qed jgħinni qed itini daqsxejn qed jagħmel li x-shorts biex niftiehom għax jiena m'iniex Alla. Forsi mhux li temmen bih inti temmen bih jiena anyway. Qed tifhimni u ħanagħmel programm ukoll b'żaq tal-imħabba. Eżatt, inti xtaqt t-stjażamida. Ġifiri, eżatt, sa 35 jistaw japplikaw, imma mbagħad ikunu jafu ktar tard. L-anzjani ma japplikawx u l-anzjani jħodda paċenzja lissa, jieħdu l-pensjoni bil-kwit id-dar. Forsi l-qoddim. Il-qoddim imma iva, il-qoddim ġifieri daħal morru ħanaraw kif ħammorru aħna, jekk immorru tajjeb, ħajkun hemm iva 35 il-fuq anke 40 il-fuq ġifieri mhux problema. Tal-osti ma. Iva. Da xi ħaġa naqra mhux dejjem l-istess, ejja naraw l-istess. Qed tifhimni? Pereżempju ġieli aħna affarijiet minn barra nibda ngħid stja barra jagħmlu affarijiet totalment fucking differenti. Tal-bliħ, bro. Anki l-Amerika u hekk tipo kif ġieli jitlaw li daw second date update. Ma nafx jekk smajt. Astija. Imma din ixtaqt ngħidlek għax sew qed tgħid għax tant hemm varjetà vasta, eżaġerata, imma hemm ċertu eżempju Amerikani illi mhux bħal irid noqgħod kurnu immur bil-forsi x-xogħol. Irrid nista' noqgħod naħseb fuq dawn l-affarijiet. Allura inti da bħal ħabsi, da inti jekk tinta fal-ħabs 10 snin, moħħok ara kemm ħajaħseb kif ħataħrab. Mhux bħal inshallah żobbi kif ħaħrab mill-ħabs. Qiegħed barra. Qed tifhimni allura melt inti taħseb fuq ċertu affarijiet lilhom biss, eventually ħajġuk idejat. Qed tifhimni x-xogħol ifottik naqa' da bħal plejer tal-futbol. Jekk ma jkunx plejer full time ħajkun aħjar minnu. Minn bniedem jaħdem ukoll. Jiġifieri dik ukoll li għandha daqsxejn. Baża kollox fuq training. Eżatt, u mhux hekk jiġifieri tgħin dik. Inti kellek xi esperjenzi u. Mela iva, jiena apparti li dejjem taddaħ u dejjem dawn l-affarijiet. Di vera. Vera. Issa vera li ħanejt. Bis-serjetà. Għax jien apparti dan ngħid kollu ġrawli affarijiet paranormali wkoll. U l-ħobb ħafna tkellem fuqhom. Fid-dinja u nixtieq ngħidi qabel u jiena nħobb ħafna l-ispazju. Bis-serjetà, ġifieri u naraw in-niżmien u nara eżempju x'hemm u nara kawx dinja bħal tagħna, insegwi. Rajtu x'inhu għaddej l-Amerika bħalissa. Ħabba tal-UFO? Jaf x'inhu għaddej. Però issa ngħidlek għax ma bullshit qed jgħidu. Għax fuq dak il-każ jiena ngħid ukoll. Ngħid jiena daqsdaw dinjiet kif iġżob ħajġu jagħmlu hawn. Imma mhux bil-fors minn dinja oħra. Jista' jkun. L-Antartika eżempju. Din diġà hekk qabilna jew kienu qabilna. Dimensjoni oħra. Imma skont kif tiddefinixxi d-dimensjoni oħra, fim ta' Inti kemm tagħmel jew dimensions fid-dinja? Imma x'inhi dimension għalik, fim dik Ara, jiena nemmen illi b'ċertu drogi tista' tara dimensjoni oħra. Qaret. Dawk qed ngħidlek jiena. Anke bil-binaural tunes ukoll tista' tagħmilha. Jirnexxilek tara dimensjoni oħra? Jirnexxilek toħroġ tagħmel out of body experience. Issa nibgħathomlok. Jiena nsegwikom lilkom u ġieli smajtkom titkellmu għax dawn jinteressaw li kif għatlek. U nixtieq nara kif issir dil-biċċa xogħol. Issa nibgħatlek setta binaural tunes. Jiġifieri tista' ssibu. Waqt l-irqat u x'hekk. Le, mhux waqt l-irqat. Mela kif? Jiena issa jiena naqama nagħmelha. M'għandix ċans. Imma qabel ma tkun ħadd tistrieħek torqod.
titfadaw bil-fuq il-headphones Ostra? u tipprova tara minn fejn ġej il-ħoss, ġifieri ġili jibda idoqqi bħal ampjena fuq dinnaħa. Imma kulħadd jaraħ l-istess? Le, inti, ara, hemm ħafna settijiet ta' tunes. Issa jiena qbad ma' wieħed partikolari u qed naqpa' nuża lilu. Għax jisni. Di vera interessanti, di xi ħaġa ġifieri. Għax mhux kollox, mhux kull kif naqbad ngħidlek, fuq skala ta' hertz li jaqbel ma' moħħi, allura. Dan daw it-tunes jisom kompatibbli ma' moħħi, allura jisom nidħol f'dil biċċa xogħol. Issa, min li għamela ma jkollux bżonnu. Imma għandek bżonn ċertu training biex tagħmilha di? Domt nipprova jiena. L-ewwel darba kienet vera friki, il-ħaġa. U x'ħassejt? Jisek għandek koċ kutri fuqok. U xi ħadd qabadhom. Ostja? U ġibidhom. Illa, all-right. Kelli esperjenza jekk kombinazzjoni sa ngħidilek. U l-ġimgħa, le, dil-ġimgħa tkellimt ma' professur beda jgħidli hekk tħoss vera. U t-test jalla l-professur jgħidli u battejna nitkellmu hekk u tkellimna fuq il-Hindu u l-affarijiet. Proset, Jiġifieri hija reoccurring għax għandni qatt ma sibtiġat jgħidli isma' jsek batt jew kutri jew li żarek u ġbittu minn fuqek. Eżatt, u jien taf x'ngħid ukoll edin 2025. Ara fejn ħalaslu. Jien nemmel xi darba nangulu nafu naqra, mhux il-verità kollha, għax nemmel li aħna l-bniedem ġi fid-dinja biex ma jkunx jaf il-verità kollha, imma biċċa minna nemmel li nkunu nafu għajn. Jien naħseb li kollox jiet in plain sight, ġifieri kollox huwa available għalina, just m'għandniex il-moħħ biex nagħmluhom forsi? Le, rridu nsibu l-application, palma tinti kollok il-mobile, tfittex l-application. Eżatt, dibħa time machine. Il-time machine anka l-ikbar nis li kienaw fid-dinja li huma ġeni għallu l-tista' ssir. Imma l-qudiem biss. Eżatt, imma jibsa ħafna. Jaf il-bnidem laqas qatt ma jasal għaliha. Jekk telimina x'ismu dak Mirko li kien kiteb it-teorija li tmur lura. Kont bat li. Metmu l-qoddim ma tmux lura. Diffiċli, kont bat li l-lecture tiegħu. Le, mhux Brian Green li oħar. Insomma, huwa diffiċli biex tmur lura. Fehmta, allura jekk telimina t-teorija li kien bat li dan hawn Mirko. U tapplika teoriji oħra, jiġifieri tmur lura Newtonin dan hawn, Madonna, physics. Inti tista' tibbendja ċertu affarijiet, għax inti jekk inti tibbendja id-dawl, tista' tibbendja l-gravità u tista' tmur fejn. Issa ma nafx jekk rajtix ħajħorġu sistema li xhom ir-riħa. Rajtuha? Ġifieri ħajbdew jibgħatu r-riħa. Ifhimni da jiena u inti eżempju nibgħatu video l xulxin. Biex tifgħat video. Dalodu tellaw artiklu li ċ-Ċina nexxiela tagħmel fusion reaction. Ġifiri jekk fusion reaction qed taħżen iktar milli tkun għamilt input. All right, fistja. Qed tagħmel iktar output milli da. Milli input. Issa ħarġet di ġifieri. Illum ix-xemx tagħhom għamlu xemx huma. Mela għamlu ħalqu huma u ma dik mhux impressjonanti jew. Ġifieri ara fejn irrid naslu. Għalhekk qedlek min jaf jekk hux aħna mill-passat konna iktar intelligenti. Issa u qed ngħidu di u apparti minn hekk jiena darba minnhom kif għadlek nara ħafna u rajt kummentu vera baqa' ġo moħħi. Kien hemm bniedem barrani kiteb hekk għal min jaf jekk aħna ngħixu ġo ċellola ta' ġgant. Issa, din it-tema tagħmel sens ħajlek għala. Tagħmel sens ħajlek għal xiex qabel. Ta' Simpsons ġiġa għawrewin, ġifieri. Ġibu Simpsons. Vera diġori. Siba. Vera ma konx naf. U ħanejlek għal fejn tagħmel sens. Għax jekk inti jekk naqbdu teleskop għaw mikroskop u naraw dat-tapit, ħanaraw din joħra. Totalment din joħra. Jekk terġa' tagħmel l-istess, ħaterġa' tara l-istess. Min jaf jekk tmurx lura tarax l-istess ħaġa tifhimni? U hawn dawn neutrons jgħidulhom. Skont. Ara, diżgur għax minix xert eżatt għax minix professur, però jekk tiżżumja ħafna, tista' tara l-istess affarijiet ta' meta tmur lura ħafna. Tagħmel sens li qed ngħid? Ma nafx. Inti taf l-ispazju għandu jsu ħafna vini u dawn l-affarijiet. Fuq il-Planck level qed tgħid. Naħseb. Għax insejt xejdu l-neutrons mhux neutrons. Il-Planck level ma nistgħux nosservawhom eżatt, da tkun iżgħar mill-atomu. Ġifieri hija diffiċli biex taraħ
Eżatt, imma hija possibilità. Ejja, mhux hekk. Qed tifhimni, illi vera tagħmel sens in my opinion. Biex tmur fuq dak il-livelli mbagħad naħseb mi. Naħseb bas nistgħu nosservaw fuq il-plank levelu. Iżar mill-wavelength tad-dawl, ġifieri ma nistgħux nosservawhom daw. Aħna m'għandniex dik il-kapaċità. M'għandniex. Imma hemm din. Hemm din. Għalhekk qed ngħidlek isek. Teoretikament hemm din. Eżatt, għalhekk qed ngħidlek, imma hija teorija hawn miljun. Jien semmejtlek waħda minnhom għax baqa' ġo moħħi u vera tagħmel sens rajta. Imma fhem, inti naħseb nafax xi tgħid dik it-teorija li qara Einstein li ikollok lenti biżżejjed kbira tista' tmur lura fil-passat. Tista' tosserva l-passat. Jista' jkun, imma dik oħra. Hemm dana. Infatti jekk tmur il-bot mid-dinja tagħna dejjem tara blura inti. Mhux hekk? Mhux eżattament. Jekk eżempju, jekk aħna naraw jiena 500 light years il-bot, mhux ħa naraw x'qed jiġri dak il-ħin, ħa naraw x'qed jiġri. Jekk inti tara l-istilla hemmhekk u l-istilla hija 2000 sena l-bot, inti tara 2000 sena ilu. Eżatt, proset, dik li provajt ngħid. Jiġifieri sakemm terġa' tmur hemmhekk inti mbagħad tilħaq mhux tispiċċa Eżatt. Jiġifieri jista' jkun lilna jistgħu jaraw il-gwerra eżempju. Mhux hekk, eżatt. Tifhimni, u d-dinosawri illi hija tal-bliħ hija xi ħaġa magnificent, taf kif? Li konnet ngħidu biex niġi għal punt ta' ġarali paranormali. Jiena darba minnhom u xtaqt ukoll insaqsik jekk forsi smajt xi ħadd jirrakkonta din l-istorja. Aħna konna mmorru campings. U jiena qatt ma konna norqoġġu camping, dat nitkellmu kelli 11, 12. Kont fin ġifiri daqs dal-pjanu, kien fin it-tifel boċċu sew, ġifiri kont toħxon ħafna zaħir. Toċċon pali. U insomma, u il-familja tiegħi kulħadd jaf li ma norqodx, indejjem bil-problemi, jien fisħana ma norqodx għad nisallum. U insomma, u għat m'hemmx tagħmel. U morna u kien hemm kuġinuwi fil-kamp miegħi u bdejna naraw film. U insomma, u saru s-satej, għatlu ħodorqod, għallu lex norqod, x'ma jorqodx. Forse faxar minuti raqat, ġifiri bedda l-film, jirrajtu l-film. U ma stajx norqod sħana fuqi, il-losti xħana selmun, camping, laqas pux camping area, qoddim il-ramel, ħadd taħna biss. Li kunem id-dawl tal-qamar, mux ma kienem xej dawl, għattifir bid-dawl tal-qamar tara xaħġa. Tara xaħġa, specialment jek ma jkunx hemm dwal fil-madwar. Eżatt, għaxan kal-bahar jirrifletti naqra. U insomma jina ħarixt ftaħt il-kamp, u ħrixt mill-kamp, u kienem il-kamp, kella l-kamp tagħna u hekk, u l-kamp tommi għaw. U ħrixt biex ngħid l-ommi ta' tifelli jiena ma stax norqod. U dik qalt li xi xidni nagħmellek, jisni mur kompli prova orqod, isni għażopp għamilta di. Kieku ma għamiltix ma konx nirrakkonta dell-istorja. U mort fil-kamp blura bil-revers. U kif daħħalt siqi qed infarfar u ħandaħħal l-oħra nara fizzjal, qed narek u nara isu l-bieraħ fizzjal li bess isu rajtu simpatiċi kien hemm dak il-fizzjal f'dik il-villa. Biex dak il-libes jekk jisu l-antika sejjerek u kellu kelb iswed fideħ, ma ninsjaqat bċinga kelb iswed u sejjerek da. Bdil mossa ġifiri deħ kien taw sejjerek. U jina t-lostjat kif jista' jkun. Għad żgur ma jistax ikun dil-ħaġa. U għat il-ħares leħ u meta t-jamelek jisu għamilna eye contact u ġam jajt. Iġda jistet il-ħares li għajnejk u jina weħilt ma stajx nitċaqla, emminni. Tbellaħ dak il-ħin, u mbagħad ma naf ġara irnexxieli inneħħi il-vision ta' majneħ u naqlaq ġol kampu naqlaq temġew. Imbellaħ, ovvjament, u irnexxieli norqod ftit wara, domt naħseb u hekk, qomt lada filgħodu, irrakkontajt l-istorja u kulħadd bil-Malti bilgħu f'sormu bija. Ma ħadd iżjed. Ħati, imma jien biss kont imqajjem. Da titkellmu xi tlieta filgħodu, 3 u nofs ħa. Ġifier ma kienx hemm la dawl ma kellu xejn. Jiena u dal-bniedem biss. U la dawl ma kellu xejn. Xejn ma kellu fuq. Ġifier dak kien biex ifidla. Mhux da wieqaf kien, dak kien wieqaf sejjer ekkara. Jisu qed jagħmel patrol ta' soldat biex niftehmu. Ġifier kollox l-antika kelli. Kollox l-antika kelli bes. Kelli bes jisu dak il-kulur aħdar imma ċarek jisu bl-aħmar, bil-marun u bil-beretta tas-soldati. Da fizzjal kien taf kif isu l-antik imma biex niftehmu. Interessanti. U Selmun qed tgħid inti. Selmun fej hemm isfel, fej hemm Mirko, kellna storja tiftakar Amir. Ta' Fabio, eħe. Selmun ukoll? Ejja. U soldat? Ma nafx, insejt kif kienet.
Ksejsu Le, da ma biex ħossu wieħed, jira rajtu ġifieri impressjonanti. U darboħra xaħat minn tal-familja biex ħajt minnu, kontri qed għandu d-dar, u ġifieri dat nitkellmu jinnaf fawissu. U riqet bla fan normali xej, fil-li jekk nkun ħanorqot, fil-li xaħat tinżil l-kuta daqshekk. Ekk, jisu xaħat tamilli jekk. U daqshekk, kwid aħbat, ġara men, x'inhu jiġri? U bqajt imbella, u la fan ma kien hemm xejn ma ġra kamra vojta, ġi xaħat jisu għomillek hekk. Ma nistax nifhem. Kif jiġu xaħat ġibidlek? Jisu xaħat ġibidlek, inti tkun motti, u xaħat niżil li sal f'żar jekk kienet mon biex niftehmu. Astja? Out of nowhere, ġifieri da, qatt ma ġrat li qabel dil-biċċa xogħol. Ħassritek. Ħassritni. Darb'oħra wkoll eżempju, ma kontx waħdi konna ħafna ħbieb. Qegħdin ġo għalqa, qegħdin hekk normali u inti għalqa taf li jkun hemm il-weraq nixfin. Ishom għaddejn in-nies minn qudiemna imma ma tara l-ħadd imma isek qed tara b'dem miexi. Kif? Isek qed tara bniedem mhux qed tara, isek qed tħoss bniedem miexi, il-weraq taf kif jagħmel, imma m'hemm ħadd. Dik ġrat li. Min qudiemna. Dik ġrat. Mhux xajta. Le, dik ġrat. Ġrat lek hekk. Ejwa, ma kien Ġurdien għalla. Le, ma kienx l-ostja Ġurdien. Le, qed nifhem imma. Ejwa, le, eżatt, inti all right, imma meta inti se qed tħoss xi ħaġa, mhux u hija forsi hemm id-dut, isek qed tħoss dik il-preżenza li isek bniedem passing by. Le, ejwa, dak hekk ukoll. Ejwa, ħass. U kien Ġurdien. U kien Ġurdien bdejt nitleba fejn jiddarra dil-persuna għalla xi. All mela. Mbagħad rajtu jaqbes hekk. Jaqbes bida qed tistika mhux qed ngħidlek żgur kien bniedem ta' ġifi jista' jkun kien xi Ġurdien, però dal-bniedem li rajt il-fizzjali. Kien Ġurdien jaf jaqra u jikteb, imma jaqbes beda. All right, istja. Ġifieri nipprova nsiblek spjegazzjoni. Tal-kontra vera fucking stramba u ġa smajta. Diġi li smajta li. Ġa smajta tal-kontra. U di out of nowhere, ta' jinqas qatt m'għamil xejn ta'. L-istess persuna qalt li kienet qiegħda riqda fis-sodda u ħassiet bħal meta xi ħadd ħassiet is-sodda nieżla, bħal meta xi ħadd qed tinġibed ġo fiha? Isu xi ħadd poġġa ħdejha, fim? Ostja, le, sissa le, nisperaw jekk qiegħed miegħi tiġi li. Għax taħseb inti kieku taħseb li għandhom xi jaqsmu daw il-fenomeni mal-UFOs bħal meta jgħidu. Issa, jiena nemmen bil-UFOs minn ma jemminx għandu żball kbir. Għandu żball kbir enormi. U ma tistax ma temminx li hawn UFOs. Jekk tgħid m'hawnx UFOs ma tafx hemm fl-ispazju mela. Għax tant u enormi u laqqas jista' jispjegah dak li jkun li huwa kbir l-ispazju li bil-fors hawn ħajja oħra. Ħanejdlek ħanprova nfehhem di. Hekk aqbad l-equation tal-Fermi paradox. Sawa li isma' aħna hawn biss. Allura x'impjedi li qegħdin aħna hawn ġod id-dinja hemmx ħajja oħra magħna. Tgħix parallel magħna, fimta? All right. Eżempju l-baħar kif nafu, vera ftit nafu minnu. Iktar nafu fuq l-ispazju mill fuq il-baħar. Fuq l-ispazju l-biċċa ta' nisa, le, mela, veru. Ara jiena ma nħobbx inqabbel l-alieni ma' spirti. Ma l-hemm tipponta ta' x'inhu? L-istorja jisa l-hemm tipponta. Ejwi, vera, imma jisa kif taqbad tgħid. Għalfej għandu alien jiġi forma ta' bniedem. Huwa prankster bħax-xitan biex niftehmu. Iva, imma alien huwa xitan allura. L-istess, isem differenti. Ara, jista' jkun differenti. Le, jista' jkun għandek raġun. Jien biex xitan nemmen ġifieri, definitely. Ma l-istess ħaġa, ġust isem differenti. Inti tagħti konnotazzjoni li xi ħaġa. Imma aspjega li din. L-istess ħaġa. Għala, alien li ma joqgħodx jew forsi joqgħod joqgħod jibilgħu f'sorbu bi bniedem jidirlu hekk neħħilu l-kutra għala. Jiena mur ix-xogħol għall-flus, dan għala. Qatt ma tagħmel xi prank il xi ħadd. Iwa, veru. Imma għax jisu eżempju ħanejdlek, meta ħantik eżempju jiena. Missieri ma tantx jaf jaqra sew. Sawa? U darba rċevu tal ħallas il-data tat-taxxa, kien ammont ta' doluri. Sawa, ġi, għalli, raħħi li nara li raxaw.
Għetlu qaħba madonna, għetlu kem titħall. Għetlu daw titħallasom terġa. Għalli ħaqqox il-madonna. Eżatt. Umbat, dara ħaqċa per-accountant u din nitħaq, fim. U ma raġax ġi għalli tani ħaqra li. Fimtek, jien fimtek xettejt inti. Fimta, ġifri terġax tamela. Wale, fimtek. Imma, ħantik eżempju. Għaxum batejt li di. Inti tammen bil-Ouija board? Għadni għam għamilta. ħadmet? Fucking xejn, zero. Għaddinja. Ħanajdlek għalfej. U damna nejdu għaw xaħadu bl-Inglis u bil-Ġermanis, Taljan, ħadmet xejn. Xejn. Alright. Mela x-Monopoli mux għalla din imbarazz. Xismu għamenni, madonna, fej jiġi. Il-razzetta x-xitan. U kol, u maġġora xejn. Xejn. Mela bullshit u. Inti t-sax temmin għaddi għaf ħajtek. Bil-fors. Għana prova namela live ma xaħat tiħor. Għalfej, naħseb ġili saret għaw videos li saret live, imma ma nafux ux bullshit. Li kontet nejlek imsomma, jena smajt stejjer anka minn nies viċin tal-assisin, naf nis li jafu l-patrelija, l-eżorċista u naf għandi idea x'kien jagħmel bħala xogħol, u ħanġi għalli imma. Għalbala taf li sejx kont ħanajt. Daw inti, meta inti għamilt il-Ouija board, ftaħt bib. Issa, taf inti, tiftaħ bib. U ġili, jek ma talqux, ħajaqbat miegħek. Ek qiegħda s-sejjing ħanejtek u forsi minn għamilha u għadda minna jista' jifhem, jien ma għaddejx minna u mhux ħanamilha, ma tantx nemmina, imma ħjar ma nagħmilix. Kelli naqbet bad vibe, nagħmilha, tasti għandi bad feeling tad-doluri. Tafal fej li kontet nejlek, għax ftaħt il-bib u qabat miegħek spirtu. Allura ftaħt il-bib għall-alieni inti bija di. Tipo? Inti taf l-istorja ta' dak ta' John Doe li. John Doe ġili smajt bieħ, imma ma nafx. John Doe jużawa tal-Exorcist. Per eżempju, jekk waħda jsibuha mejta jew waħda ma tkunx tiġi identifikata jgħidu Jane Doe, fim? Issa. Jew Ronald Doe xi ħaġa kienu semmewh ta' it-tifel. Minn fuq xiex ġiet inspirata l-istorja ta' The Exorcist. Mux Emily Rose għattejt. Le, ta' The Exorcist il-propja. All right. Dak tifel kien. All right. Mux tifla tifel kien. Eżatt. Inti ilu għattejt dali għattejt. All right. Issa, għara kemm da stramba l-ħaġa, mela min kienet jagħmel il-film id-direttur kienet jagħmel film ieħor biex isir dal-film, kienet jagħmel film ieħor biex jisponsorja l-film li kienet jagħmel ieħor. L-istra, right. Issa ieħor ma marx tajjeb Rory jismu fuq l-Iljuni. Weġġew ħafna nies daw kienu jużaw l-Iljuni ta' Vera. U jweġġaw Vera. U jweġġaw xi mija għandikun kellhom le, inqas xi 70 miljun kellhom tigri leopards. Aħballi right. Ġodar. Ostja. Mela. U biex jiffinanzja dak il-film l-Invera mar ħażin. Kien qabat jagħmel The Exorcist. U rrid jagħmlu powerful kemm jiflaħ. U dak iż-żmien. Sawa. Issa, mela diġà qiegħda stramba l-ħaġa għax vera kien ta' impatt qawwi. Mhux hekk? Minn hemmhekk in-nies bdew kulħadd dak kellu x-xitan u għax hekk. Eżatt. Mela inti in-notion hija li isma' jekk ħajġi xi ħaġa huwa x-xitan jew xi ħaġa oħra, allura dik ħateqpa l-istess ħaġa. Mentri fil-verità jekk tara l-istorja propja ta' dak ta' The Exorcist. U baqa' għaddej tul ħajtu kollha bl-esperjenzi. Eżatt. U kien jaħdem man NASA, kien NASA inġinier wara. Istra? Għandu xi 66 patent fismu. Apparti minn hekk dak kien f'kuntatt ma' xi ħaġa. Di mitwelit qed nitkellmu. Imma kien kuntatt ma' xi ħaġa meta jħelf xi ħaġa x'imkien, kien jissakkar ġo kamra joħroġ u jkollu l-anser. Jessja. Ma. Isu kellu dejjem bnidem miegħu. Eżatt. Kellu xi entità. U diġi li smajta mhux da biss, hawn minn ġili ġatlu. Baqa' osservat mill-Vatikan sakemm miet u wara li miet ġod tabut għadu osservat. Kif kien? Le, fis-sens għadhom kuntatt imorru jiċċekkjaw. Fimt? Ġifieri għadhom josservaw dal-bniedem wara mewtu. All right, fimtek. Għara kemm stramba l-ħaġa. Le, stramba ħafna, stramba. Imma li rid ngħid huwa li isma' da l-Exorcist ħad ix-xejra li n-nies jagħmlu isma' kollox bħal ta' The Exorcist. Ma taħdimx hekk.
Hemm ċertu affarijiet li Veru, imma eżempju inti temmen bil-qassisin. Ara, all right. Jiena. l-qassisin qegħdin għax ma rridx inkun nista' Le, esma, jiena. Ġo kaffa waħda, daqs kemm sib taqqalla il-fader kolin tal-ostja. Le, esma, jiena m'għandi xejn kontrihom, da jien kulħadd jagħmel li jrid, ma jinteressarix. Però jiena ma nħoss illi intiqtil bniedem mort jiena għamilt ħafna ħażin imma qtilt ilħadd ħamor l-istess post, ma tagħmel sens. Ma tagħmel sens. Issa, imma Ija impressjonanti li qatt ma nista' nifhem u tkellimt ma' nies u qatt ma nista' nifhimha kif jista' jkun l-ilma ikun normali Assisi Birku jagħmelek bniedem ippossessat mix-xitan u x-xitan jisu jiġġennen. Għala. Kif jista' jkun imma? Dik ma stax nifhimha jien. Għax kif qed ngħidlek ma tantx nemmen orajt forsi għax l-alien jgħixu fis-salferu jibżgħu mill-ilma. Kun jaf li mberek. Dik hija il-mind blowing. Fimt li qatt ma fimt u jagħmel oħra wkoll li dawlu rashom trisiksow. Ifhem, hemm ċertu huma affarijiet li ma tistax tifhimhom. X'inhu? Il-bniedem jaf jagħmel affarijiet strambi. Le, il-bniedem jista' jitkellem bit-Taljan ma tkellmu t-Taljan, aw martek. Nista' nqum għadha tkellem bl-Ispanjol, m'għandux xi tanġo fih, jista' jkun. Rajta dik kostja kienet vera fakkjata l-ħaġa. Le, isma' inkredibbli li taf biha. Le naf biha għax għandi kuġin tiegħi tabib u ġieli tkellimna fuq dawn l-affarijiet għalhekk naf biha. Inti taf ma nista' nitkellem fuqha. Inti jien nista' nqum nitkellem bil-Latin. Vera jew le? Kien hawn wieħed imma irid tkun hemm xi ħaġa biex twassal għaliha. Imma tkunx taf Latin. Għax da per eżempju kien hemm wieħed kellu xabadeni qawwi ta' Kristu men. Għam filgħodu għam jitkellem bl-Ispanjol. Mawx minn Penġi. Ġieli smajta dik, kienu għamlu program fuq Xarabank darba. Bniedem billej jagħmel pittura impressjonanti qasjaf. Qatt ma smajthom dawn. Ġraw anke bniedem isuq imur eżempju il-mara li kellu. Dik smajta. Dawn huma naf minnu. Naqraf minnu. Mhux ver, dawn jien ma nispjegahomx. Għalhekk l-ewwel li bdejt ngħidlek nemmen li min ġabna fid-dinja illi nemmen li bil-fors xi ħadd ġabna fid-dinja, aħna programmana biex ma nkunux nafu ċertu affarijiet. Daqskemm ma nemminx daħlet il-VR, tgħidli x'ħatejt. Min jaf aħna u x'qegħdin ġoloba. Għal-ġoloba, għal-Madoffi. Ħammorru ġoloba. Daħħal bdejt nitkellem ma' wieħed barrani u dena nitkellmu fuq singularity u duality, fimtu ħafna dal-affarijiet. Min jaf kieku għedin fuq pendrive aħna f'ximkien. Mela. Fej biljuni ta' pendrive oħra ta'. Da l-esseru iddaħħal dil-pendrive palessa per eżempju kollox kwit rampeti għamil paċi l-emmalo. Xin ta' bizdu l-ossja iddaħħal dil-pendrive u bum, gwerer. Mela, u xi kultant ġili rajt videos isa tiglitxja, ikollhom xi tiglitxja, eżempju għasfur, jeħel sejrek. Skont. Da bħal ta' aeroplan meta jaqbad ir-riħ u da jistolja naqra l-aeroplan. Spiegazzjoni. Spiegazzjoni jista' jkun jinġraqat li deja vu, fimt? Le mhux. Dort ħarist, erġaj dort rajt l-istess ħaġa. Ġifieri forsi raħħal moħħ mbagħad reġa' interpreta. Le u kif taf inti il-moħħ huwa laqasna fuqna kemm hu b'saħħtu. Il-moħħ huwa xi ħaġa. Computer. U meravilja. Kemm inħadmu aħna 7%, 10? Imma, efem, eja nejdu li huwa receiver. Biex nkomplu nimxu modi ta' teorija ta' simulation. Eja nejdu li transceiver, ġifiri jirċevi u jibat. Eżatt. Eja nejdu li l-consciousness edha live stream. Kemm nejdlek di biss, il-consciousness ma nafx jekk smajta ħajtfawa fuq gaming. Dal-waqt, dismajta mill-Università tal-Amerika. Rajċa ħaġa ma. Ħajr nexxilhom jagħmlu consciousness ġo pupi. Imma ma naf kif men? Impressju, ma nafx. Imma ara fejn ħalaslu aħna. Imma għaret bħalma bdew jippruvaw jagħmlu di tal-ħanżir tgħid inti qabdu ħanżir u bdew jesperimentaw fuq xi ħaġa. Imma kif dil-consciousness, il-consciousness li tikolla vessel fejn titkun meet robot. Jiena li tal-robot u tal-laħan fl-istess ħin. Eżatt. Ġifieri ma nafx.
Le, imma. Għax aħna dejjem diskritti, per eżempju f'ta Bob Lazar, diskritti li aħna containers. Containers ta' Bob Lazar li kien Area 51? Area 51. Iġifieri, għarri, tagħmel sens li aħna containers għal di sistema, fimt, għal da live stream. Imma ma nafx. Ifimni, jiena hemm ħafna teoriji u għal-ħares u rrid ngħid ukoll by the way, jiena jisni forsi inni nidħol fid-dettall inni naqra u kelli xi 17-18 meta qbad nidħol fid-dettall qabditni ansjetà enormi. Għax dawn huma affarijiet illi mhux kull moħħ jisu ħajaċċettom qed tifhimni u għamilt sentej jiena ġifieri. Alla tara jofo. Ftit il-bot minnek. Le, tiffakkjalek moħħok. Ġratlek? Vera ġratlek? Il-lost, jorra. Kif tiffakkjalek moħħok? Kif mhux qegħdin hawnhekk sieħ. Le, 100%. Imma lik jista' jkun xitan. Għalija kienet xi ħaġa vera fucking stramba, fimt li il-feeling ta' warajja li. Imma ħassejt xi ħaġa hekk jinnaf meta ħassejt xi oqda fl-istonku jew. Eżattament. Oqda fl-istonku. Dwejja kbar. U għamlek is-suf u hekk għax il-ġrali. Jisu xi ħadd jafsek l-isfel. Mistja? Ma tistax tiċċaqlaq imma eżempju? Jisu xi ħadd qabdek minn spallejk hekk wet jafsek l-isfel. Okej. U fejn kont? Il-Kalkara. Mistja? Dwejja men Mirko jista' jgħid. Kien hemm ukoll? Le, Mirko ili li rrakkontajtilu żmien. All right. U issa il-ġimgħa l-oħra ħareġ wieħed jgħid l-istess ħaġa. Justja. Ġifieri mela ħalla mhux waħdi, u babba dejjed l-ispjegazzjoni li u kien sejt kif għalek tajjeb, għax dal-podcast għalek tajjeb, għax inti xkoltant tibda t-smani, stejt il-lost janka jien, tejt mela mux jira għat nġennen. Eżattament, men, u ili nejt li dal-feeling huwa ta' dwejja bizamen. Imma, għax un-bat jem tijem oħra, darbintom semmejtu u diġi li rajta ximkien, illi qabel ma kienu xaraw UFO. Kienu jaraw Fairies. Fairies, jew Anġli. Għalfej imma. Għax il-moħ b'saħħtu ħafna, għalfej illum eżempju naraw UFO so qabel kienu jaraw il-gnomes. Forsi. U l-fairies. Forsi l-fenomenu jrid jorik dak li trid tara inti. Jista' jkun. Għalhekk huwa trickster. Eżatt. Ngħidlek pereżempju bħal Ġuża Mifsud. Kienet tgħid li tara l-Madonna u l-Anġlu Gabriel. Anke Angelik? Le, Angelik, le. Semmilix Angelik, le. Għax qed nitkellmu fuq min jara l-Madonna biex niftehmu. Angelik kien ippuxxjat minnu minn. Fimtek, all right. Kienet hoax sħiħa. One hit wonder isa kienet ukoll. Għalkemm li għandi ġi stejjer hemmhekk ta' bżimma Angelik Kostjali. Mela skużani, mela sorry. Għalbala. Gerfix te kosti. Ejju, għax nikkazza. Mbagħad ta' eżempju ta' Ġuża Mifsud fej vera ġrat xi ħaġa, għalija ġrat xi ħaġa. Bil-Madonna, ma jew. Ħolli hemmx Madonna, fem, għat fil-verità marat il-Madonna dejjem tgħid li rad dawl ma wara s-siġra, fim? U kien jiġi l-Anġlu mingħajr zokra. Bil-fors kien klonjat, la bla zokra. Le, mhux għax klonjat, għax jista' jkun iktar vera għax inti kieku mhux ħadd tgħidlek. Ejja. Din min ħajvvinta bla zokra, taf kif. U x'interess kellha di Ġuża disa Iwa rajtu, u ridettejn n-nies, eżempju, u kun minn jezni esperienza dal-fenomenu, jispiċċa jkun irrit jgħin n-nies u koll. Fimt, automatikament kun. Imma għaw forsi, għagġi jinġi smajt b'kazijiet u koll fejn l-spiritu li kollok id-dar għedhom. Ġili smajt inti di, mux dejjem għamel ħsara, ħallija li dejjem ħażin u. Ma xekka smajt nix nirrakkonta darba minnhom morġa dar ta' wieħed bniedem li ma nistax insemmi, insomma, ma hija hemm barra jafu biħ. Da kienu jsejħulu l-mistieden. Il-dal-bniedem? Xi ħaġa li kellhom ġifieri. Qatt ma millhom ħsara lilhom. Iktar tricks kien jagħmellhom, fimt eżempju darbonhom sabu il-platt fuq platt u imma tas-siġġu fuq il-ponta. Ostja. Imma mbagħad eżempju Mirko jaf persuna li jimla kamera sħiħa siġġiet fuq il-ponta tas-sieq. Ejwa, imma mhux Malta naħseb. X'inhija? Mela. All right. Sieħet Mirko. Imma daqgħet joqgħod qabbad bniedem jiġi d-dar. Ma nafx, għax rajt ir-ritratt. Rajt ir-ritratt, eżempju. Ħadlu ritratt? Is-siġġu
plat fuq plat mennu, l-affarijiet bilanċjati mennu, tibda tgħid issjada x'għamel inkollhom prank. Ejja. Xi ħaġa naf, imbagħad pereżempju tgħid tisma' l-ommu rrakkontat li eżempju tħott id-daw ix-xirja titfaħħom ġol kabort u mbagħad titfaħħom terġa' ssibhom ġol basket. All right. Fimt, allura mbagħad tibda tgħid imma dil-persuna taħsara s-saċ. Imma mbagħad tibda tgħid dil-persuna dbati bid-demenzja. Femta? Għax mbagħad dik li ħaġa. Mbagħad tisma' storja oħra li smajna li u Mirko, eżempju fej koppja, eżempju ma tkunx tista' ssib ċwievet u jagħmlu mental note li jisma' ċwievet fajnihom hawnhekk. U mbagħad imorru jiġu jfittxu ċwievet u ma jsibuhomx hemmhekk. All right. U tnejn li huma jkunu jafu li jisma' ċwievet hemm kien. Eżatt. Fimt, ġifieri daw affarijiet strambi. Eżatt, ħafna strambi. Apparti minn hekk ukoll jiena ma nafx inti biex nemmen bil-reincarnation. Nemmen bija wkoll. Imma issa mhux ejja ngħidu mhux reincarnation, redeployed. All right. Tisti, jisib bħal meta qed nilagħbu Call of Duty. Eżatt. Ġifieri xi kultant laqqas tant jagħmel sens illi tkellem spiritu għax jekk nemmen bil-reincarnation mhux ħajkun hawn spiriti. Għalhekk tagħmel ukoll sens tal-alieni. Qed tissemmi Call of Duty, ġieli rajt meta tagħmel tal-slow motion. Meta tispara. Jien nilabas jew Call of Duty ħafna, ġifieri. Meta tara replays. Eżatt tiġi bil-mod. Bil-mod u hekk. Ġieli smajt li s-soldati qabel ma jmu kunu ħaj esperjenzaw viċin ħajmutu waqt il-battalja. Jaraw slow motion? Jaraw slow motion. Qatt ma rajta. Vera di. Għalhekk dik jagħmluha tar-replay u x'ismu kollox bil-mod. Vera di ġifieri. Ma smajtux jitkellem dak l-għor ma bdew għamilli A-Games, għaw. Ħala falli ma smajtix imma din, vera ma smajtix. Mela, ġifiri meta per eżempju soldat ikun ħajn tlaqat minn xi bullet, jibda jara kollox in slow motion, jew kara per eżempju kun għaddej kaos totali ħdej. Tibda tara kollox bil-mod. Kollox jislowja. Istja. U jkun jgħid fiktar. U di kulħadd jagħmilha ġifieri. Le, jkun jew ħaj esperjenza viċin xi ħaġa għall-mewt li jkun titriggerja del xi ħaġa. Istja, all right. Ġifieri anke nagħmlu waqt bniedem ħabad bil-karozza. Jista' jkun jafra ħajarħa bi slow motion. Eżatt, all right. Aħna mistax nkunu nafu għax di minn miet tista' tgħid. Għalhekk bħaj. Pereżempju kien hemm min reġa' ġew qajmuh minn x'ismu. U rrekonta din l-istorja. Rrekonta pereżempju li jisma' qabel ma esplodit il-bomba qudiemi. U ramietni rajt kollox. Esplodit bil-mod, eżempju. Bil-mod, fimt, rajt il-bomba nieżla, eżempju. Però daw kollhom il-moħħ nemmen jien. Xi ġifieri? Nemmen li jiġu mill-moħħ daw l-affarijiet. Kif? Mhux hekk. Tifhimni. Imma hija ngħidu li l-moħħ huwa quantum computer. Jekk huwa quantum computer jista' kif naqbad ngħidlek ikun ġraġrat. Fim? U ġew moħħok tirreġistraħħa li ġrat bil-mod. Eżatt. Moħħok ikun ara kollox. Eżatt, teħet nifhem x'qed tgħid illi tagħmel ħafna sens. Tagħmel ħafna sens. Ġifieri inti mhux tkun rajta, mhux tkun għexta Inti tkun mejjed speċi. Eċta gas down imma rajta wara li ġarat. Eżatt, tagħmel sens jista' jkun. U di oħra li rrid ngħid għax qed ngħidu l-adrenalina taħdem b'mod vera fucking stramp. U żgur li stramp. Ejja ngħidu li nġrat li imma mhux eżattament hekk. Taħt kondizzjonijiet fejn. Jiena ġrat li. U meta ġrat li rajt niftakar kienu ħafna naħliflek ħafna ritratti ta' matul ħajti wara xulxin. Kif? Ġifri kont kellek near death experience? Ija. U li rajt jisom kif taqbattejt, meta kont żgħir l-ommi bla bla bla, wara xulxin. Ek rajt. Dik li rajt. Ijwa. Ġifri balla ritratt mhux biċċa isek għandek album il-ritratti t-rakkonta xieġralek? Mux għarrakkonta xieġrali. Ne, għarajt, ma għarajt. Ma ġiviri, dak li rajt, daw kienu l-affarijiet. U bdenet kelmu għax bdenejdu fuq reincarnation. Għaw wis evidenza li għaw reincarnation. Li għadek kemet li issa. Issa nibatlek xaħġa. All right. Fakkarni, ma batlek. Mela, jizum sa għax li kontet nejdlek ta' reincarnation, għaw ħafna evidenza fuq reincarnation. Da, 100%. Veru? Imma mawx ħafna evidenza li ġġiet ommi mill-mewt. Fimt, mawx ritratt
Tom Miller qed ħdejja reġgħet jew forsi jista' jkun hawn. Imma hemm il-probabilità li huwa xi tip ta' spiritu. Imma meta tifla ta' sentej jew tlieta tgħidlek fejn qatluha. Fejn qatluha. Hija l-aljenda tiġala tagħmel hekk. Is-sistema, forsi. Għalhekk redeployed. Eżatt, iwa. Inti rajta ta' dik is-soldat ta' World War II minna jew World War I fej kien waqaf fil-Pacific Ocean. Umbat ġir inkarnat f'tifel, umbat marun ta' għamal masħabu kollha li kellu. Imma mhux bħala rajt, imma mhux din l-istorja, rajt bħala, u hemm ħafna iktar eżempju. Miljun. U hemm mod differenti. Kollha għandhom xi ħaġa differenti. U pa tiftakar ta' sa' 5 snin jekk nissejjer żball. Mhux bil-fors. Mhux bil-fors. Għax hemm wieħed Malta smajt li hawn wieħed jiena. Interessanti. Però mhux ħanejt minnu. Imma kien ġifiri. Kurzita, ma batej. U apparti minn hekk, hawn ħafna wkoll ġieli rajthom jitwielet b'geddumu hawn farret hawn. Jindunaw li qala daqqa ta' mannara dak iż-żmien. Dawn mhux biċċa jirrajt stejjer. Ejwa, stja, rajt. Hemm ħafna ta' eżempju oħra, tir ġorasa, mara, qatluha tir ġorasa, irrakarnat ġo bniedem u ġi b'daqqaw isu għandu bullet Bertmark. Kif jista' jkun? Għax daw qed ngħidu alien u xitan ma jmissekx. Da mhux minn ġolġuf ħajqbad jiġi għamillek għal Madofi. Kieku inti bħal meta qed tilab Grand Theft Auto jew xi ħaġa mit bom. U in the meantime qed terġa' tmur tagħmel transition u inti tagħmel transition dik ħad tiġi imprinted bum biex mitqabel. Eżatt, iġifieri tagħmel ħafna sens. Ejja, mhux hekk. Isek ma tantx jista' jiġi bniedem li jgħidli jien naf dak Ġesu ġabek hekk. X'jiġifieri le, ma tagħmel sens. Qed tifhimni? Żopp Ġesu għala ma dak ġabu hekk u li ħorek. U ara hemm ħafna jiena Ġesu nemmen. Ġesu jiena qed titkellmu fuq nemmen li kien bħali u bħalek. Mhux hekk. Nemmen li kien hawn. Inti ma rajthomx daw ta' Dr. Amon u ta' Billy Carson l-aħħar. Le, tafx rajt jien. Rajt ħafna każijiet li ġralu bħal Kristu. Nies li qamu waqt il-funeral. Jidħollu ċċekkjaw jaraw daw. Iġifieri imma qabel meta ġrat fi żmien Kristu kienet xi ħaġa kbira. Għax jibridaq mill-mewt imma llum jgħidlek isma' ngħidlek għalfejn qam. U pop jgħidlek ara għalfejn. U hemm spjegazzjoni. Qabel m'hemm spjegazzjoni. Issa sabu skoprew li l-liżar ta' Turin u autentiku. Dika X'inhi di? Il-liżar li għażlu l-Kristu. Sabu li autentiku ta' dik il-perjodu ta' dak iż-żmien. Just kien ta' xatt random. Ma jafux jekk ta' Kristu, ma u bil-mod ta' kif inhu magħmul. Irid ikun hemm bħal tipo ta' X-ray. All right. Fimtek. Imma daw ma jistax jgħidlu iva kien ta' Ġesu żgur. Le, ma jistawx. Ma jistawx, just kien ta' dak iż-żmien. Ta' dak iż-żmien, ta' dak il-post, ta' dak l-akkwata ta' fejn kien hemm Kristu. Imma regardless of that, Kristu jekk jaraw Dr. Amon u x'inhu għaddej bħalissa, hemm iktar ċans li hu kien bħal xaman, ġifieri kien juża drogi, fimta? Eżatt, diġi li smajta wkoll għax inti kif qed ngħidu bil-mushrooms anka synthetics, tipi ta' synthetics. Mhux tajbin is-synthetics imma. Le, mhux anzi teħduhom arga jsir qed jismani, definitely. Imma hawn nies li esperjenzaw ishom raw jien naf eżempju jiena u inti moħħ differenti. M'hemmx għalfejn tmur tuħu mushrooms? Le. Taqbad il-ginger. Wkoll le. U ħafna ginger u ġbek sick. All right. Taqbad titripja fuq men. Astja bil-ginger. Bil-ginger, All right. Imma tittaw kwantità. Le, imma eżempju dak iż-żmien ma kellhomx mushrooms nimmaġina. Ma kellhomx. Imma kienu jafu bihom. Inti teorija. Ma nafx jiena. Terence McKenna taf minnu? Min? Terence McKenna. Le. Mela Stone Ape Theory. Ġifieri li ta' kien hemm xadina primittiva ta' qabilna u di kienet tikkaċċja il-baqar. Fimtu l-baqar fej jaħraw. Tella l-mushrooms. Stenna x-xadina tikkaċċja l-baqar biex tikola. Bħal xadina ta' qabilna. Però xadini dak iż-żmien ma kinux jiklu laħam sa fejn fien. X'ma jagħmlu xadini? Stenna naqra, kull annimal li għandu snienu bla nejbit ma jkollx laħam. Inti qatt rajt xadina x'tista' tagħmel jew le?
Le, taf għalfejn ngħid, għax jiena naf. Għatrajt xadina x'tista' tagħmel jew. Tista' mela. Għatrajt waħda close x'tista' tagħmel xadina. Li għala Twitch persuna naf. Xadini jieklu laħam, Waħda mill-ikel favoriti tagħhom, eżempju ċimpanzi, huma xadini żgħar. Imma mhux kull tip jiklu laħam, mhux kull tip ta' xadina tikol il-laħam. Omnivores men ix-xadini. Kollha kemm huma, għax jiena naf verżjoni. Jekk qed jiklu l-insetti. Qed jfittxu proteins, bro. Għax jiena nafa, jiena di smajta, aħna ġej mix-xadini, ġej mill-bakterja, first of all, sewa. Mill-single cells. Eżatt, konna squids, ħuta telat fuq il-baħa, fuq l-art. Fox kamanda. Ġi ġurdin, u b'sobba għajna sejrin u ġejna hekk. Issa jiena nafa, illi l-bniedem ma jkollx laħam bajrajt. Issa, stenna naqra, aħna mhux minn dejjem kellna ngħibiet. Żbaljata, bro. Għalfejn żbaljata? Għax il-bniedem huwa omnivor għandu bżonn kollox. Imma meta tagħmel ċertu meditation. Ma li mhux tajjeb il-laħam inħin kollu, alright, fair enough. Imma meta inti tkun vegetarian. Imma rejn kuljum laħam. Vera, stek bilti. Kuljum laħam. Tajt il-ħaġix is-sjeda bil-laħam. Kollox laħam. Tafel fejn ngħidlek. ċertu meditations jgħidlek aħjar jekk tkun vegetarian. Imma ġieli smajta di għawt nivvinta jien. Bro. Jekk inti għandek qed tilab il-logħba għandek l-options kollha. Imma l-moħħ jaħseb forsi iktar aħjar jekk tkun vegetarian. Le. Alright, għax jiena naf teorija li jekk inti vegetarian tkun iktar komdu biex tagħmel ċertu meditation, ċertu tip ta' meditazzjoni. Ma naħsibx, bro, ta' naħseb li jeta inti tara x-xamans x'kienu jagħmlu jew tara illum il-ġurnata x-xamans temmek ta' South America, sawa? U ta' China, eżempju. Mux ta' China, le. Ta' South America. U tara tribes fl-Afrika. Daw kollox kważi jiklu, bro. Iwa, ma daw ma jagħmlux meditation. Mela. Imma jikunu aħjar naħseb jekk ma jiklux laħam. Għax rajt ħafna fuq għadi, rajt ħafna artikli u smajt ukoll minn nies. Le, bro. Illi il-moħħ jisu jkun jista' jaħseb ċertu affarijiet u jkun iktar relaxed bla laħam. Jien niekol bajdu jiġifieri imma nħobb l-annimali. Għax anke jiena nħobb l-annimali. Jekk tara x-xamanizm kif jaħdem pereżempju fir-Red Indians u fil-Mayan u inti dejjem tittati ġieħ. Alright. Ġifieri jekk inti qtilt. U fil-paganizmu u koll, ġifiri. Għaxina tħalt ħafna fil-paganizmu u joġobni ħafna l-paganizmu. I relate to it. In a way. Eżempju, kinti tilt u enti t-ringrazzja il-sistema, n-natura, fimt? Li forsi tiltu kiltu dak il-ħin u ħafna ħjar mill-li xtrajtu friza tal-Krist. Eżatt. All right? Tagħmel sens. Impalma jgħidu l-jogi fl-Indja, jekk inti qtil tirringrazzja u kull dak il-ħin. Alright, però mhux ħażin li toqtol. Mhuwiex ħażin li toqtol, qegħdin hija option qiegħda available hemmhekk. Il-ħila li l-ħindu ma jiklux laħam, hemmhekk inti ħatoqtol. Issa jiena nandu hekk kien u minn hemmhekk ġej. Mela issa għalejlek kemm huma brav il-Ħindu, alright? Mela bara ma nikluwiex, alright, però jekk ikun hemm koppja u r-raġel imut, naħar u l-mara u koll. Le, isma. Tagħmel fucking sens. Le, isma. Isma, jiena lija ma jeżistix reliġjon perfett. Nebda reliġjon perfett. Ma jistax ikun. Inti taf dwar il-Gita? Il-Gita, ma l-biċċa tal-Gita. Jekk taraħħa l-Gita, hija browser. Il-Bibja x'inhi? Browser kif għandek tgħix, il-Koran kif inhu? Browser kif għandek tgħix, anzi l-Koran iktar avvanzat għax militari. U hemm teorija oħra illi tgħid illi l-Bibja kienu żmien ilu nies intelligenza kbira inaqdu fuq mejda u ħalqu huma. Ma nafx ġin smajta di, imma din hija teorija li rajta. Imma ma tistax taħlef, ma nistax jiena ngħidhom qaqtaw li rasi. Kif pereżempju anke pereżempju li ġabru nies u kitbu il-Bibja perfetta. Le. Kien hemm nemmen li kif qed ngħidu nemmen li kien hawn Ġesu, imma mhux li jikkontrolla d-dinja u l-univers. Qed tifhimniex imma xi ħaġa jiena li nemmen li hawn hija enerġija. Għax bir-rispett kollu. Alla ħajkun imbarazz bħali ġej bniedem hawn. Alla jaffu huwa gamer,
X'inhu? Ħalla jafu għagħajma. Ija, eżatt. U waħda ġoloba. U jafanka li l-ħalquħ. Naqpaw sejri rek. Forse tjara l-ina jitara daw, ċwieċa, għala x-zoppet jgħamlu. Infatti, fil-program li ħanamel, bdejt najt, għattis eżempju jenat, nistan, għatħaqqalla. Sorry. Jafda, u emmin titkazabija, da jaf jgħidu l-doħ, titkazabda, għax semma dil-kelma. Imma ħna ma nafux, imma ħna tal-limna, moħna mal-min, illi huwa ħażin id-da, huwa ħażin l-qtil, huwa ħażin hekk. Min jaf xinu laħi, min jaf xinu tajjeb. Ġilin kun inkazzat nitfam em diska fuq xismu fuq YouTube. Sejra la ma daw t-faħru l-alla, filta l-għalla t-falila. Għaddej għammek, ma t-faħru. Le għara, em ħafna teoriji. Pero, u din, għax għatlik dik l-istoria, nishtiq nasal għalija, għax għeddin fuq l-Induisti, fuq issa, dan u Induist ovvjament, l-Indja sewa, l-Indja naħseb il-bicċa kbira. Interessanti di li Din għedha Netflix, ġifiri, din ftitilu, ma nafx kemilu, naħseb xie 10 snin, jien niftakara ċara, kienu inalqu xi 12 il-ġuventur, ġo montanja daw, kienu għedin bil-rota, għax kienet nizlet ix-xil. Eżatt, u qabel tidħol sajn daqs Kristu jgħidlek isma' eżatt, jew jekk tagħmel ix-xita tersaqx law u daw ta' tfalli jkunu għala żobbhom tefgħu. Għax huma marru fil-monsoon season. Dawk. Season tax-xita. Għax hemmhekk daw dal-post Naliet Island kienu, dal-post li kienu fih fil-qegħdin fis-sajf bħala Malta u fil-qegħdin il-ġennek. Rainforest. U inti tkun tifel tgħid ċala żobbi taf kif. U daw kienu xitnax kolla bir-roti, inta fawem di għamluwa miljon darba, by the way. Imma di darba daħlu l-ġewa u diħlinu għabdet ix-xita. U marru biex jisibu l-wejlura u maġġa jisib ma setawx. Intilfu jina, dikxie, ma nafx, kastafobrik, ma nafx, jinek, jien nġennen mill-lelu. Fuq l-aeroplan jien ġili sal-Italja, sija u nofs, 3 darbit ikun ħan nġennen, jiena ek. Għara fuq vapor, all right. Għax fuq aeroplan xizzob ħatamel, insomma. Divjer, ma nġennen, anka ġol ftin. Vapor mux il-bot, l-aeroplan kull il-bot mill-aeroplan. Vapor bis ġol bahar, kien nixar għal-ħas, ġofu għalla dekka tarak nizel, men. Insomma. U daw, tefaw, u daħlu, u ma setaw xieħorġu l-ura. U għadda l-ħin, ix-xita komplet għaddiet, u għandek il-montanja edinaw, u l-ilma tiela, xinti fi xita qed tifimni, u jihelaw, u daw mestaw xieċalqu, bla ekel, bla xorb, u għadda ġurnata jomej, u l-familjari tagħhom indunaw fej qegħdin, imma x'ħajamlu? Xej ma tista' tagħmel. Ma tista' tagħmel xejn. U mbagħad ngħidlek x'isema, x'ismu għax din hija vera. Anke smajta jiena ma nsejt x'isema. U insomma, u b'xejn, u xita gas dawn għadha għaddejja. Wara ftit żmien kienu ilhom hemm isfel, ġew wieħed id-dada jgħidulu, dan huwa isu Alla tal-Indjani. Sewwa, dan kif bdejt ngħidlek l-ewwel, dawn huma nies illi jkunu jafu anka 6 darbit x'kienu fil-ħajja passata tagħhom. Tmur inti jgħidlek, jiena għax naf minn għadda minnet ngħidlek, u jgħidlek eżatt inti xi ġralek kif mitt, x'kont, da mhux bil-fos kont raġel. Għalek tal-gejs hemm bit xoħra fuq għadik, imma dik issa. Ejwa dik rajta wkoll. Insomma, u ġabuh da b'helikopter. Jekk minn se jiżbal ġabuh b'helikopter fuq il-post. Wasalu, wafqet ix-xita, ġifieri da rifes fuq fejn qegħdin u x-xita wafqet. Edha hemmhekk iġibielek li wafqet ix-xita u jgħidilhom eżatt fejn qegħdin it-tfal u jgħidilhom eżatt x'ħajġri minnhom. Mastja. Di mhux qed ngħidha jien, di qiegħda fuq programm. Jiġifieri ma tistax tispjegaw, di kif tista' tispjega. Da bħal meta pereżempju jkun hemm xi ħadd jagħmel remote viewing, ma nafx jekk taf x'inhu remote viewing. Li tħoss? Le, pereżempju jituk envelope u inti jirnexxilek tpinġixen fuq l-envelope ġo l-envelope. All right. Tikkonċentra u timmedita u s-sistema. Però din hija ħafna ikbar minn tal-envelope, Di kbira, ħanejlek kemm kbira. Immaġina li di tipprova li t-telepatija teżisti. Issja. Imma anke eżempju jekk dal-envelope ikun jgħid il-Ġermanja waħda qegħdin Malta? Le, tajtek l-envelope jiena. F'idejja mis-sejtu jien bidejja. Per eżempju dal-envelope ikollu ritratt fuq. U inti tgħid x'inhu mingħajr ma rajtu. U inti tgħid x'hemm fuq ir-ritratt. Mingħajr ma rajtu. Inkredibbli hu.
idħol telepathy tapes. Telepathy? Telepathy tapes. All right. Sibatom li daw xina. Tfal ta' li kunu autistic level 2 li ikunu jafu, eżempju, ikun hemm di li tkun tagħmilhom daw l-esperimenti, tibda tikteb fuq karta u dit-tifla mhux qed tara. U pereżempju tikteb somma ta' 12 x'ismu. Hija jibsa, somma jibsa. U di tibda tikteb is-somma bleżat wara xulxin. Kif qed tikteb hi? Mela. Jistja? Imma di tkun malma jew twildet dad-don. Le, x'aktarx 98% tal-autistic people level 2 kollha għandhom dil-kapaċità. Ostja. Min li Għara l-moħ kemm hu b'saħħtu. Żgur. U non-verbal, irridu jkunu non-verbal ukoll. Jistaw kapaċi jissir di ġifiri minn daw tip ta' nis. Isom ikollhom tip ta' special power. Apparti li forsi ikollhom nuqqas minn xi ħaġa, jieħdu xi ħaġa oħra. Bħal pereżempju meta issa skoprew ukoll li minn Konami mitwelit jħajpja sensi l-oħra jkunu iktar ħajbt. Di bħal meta tlift idejja ħan iġib b'saħħti iktar fl-oħra. Eżatt, qed nifmek. Imma però il-bniedem aħna jadatta għall-affarijiet ukoll dik li għandu tajjeb il-ġisem. Imma jekk di tal-daw tfal autistik li sabu li hija vera. Kif ukoll kien hemm esperimenti ieħor li ma semmewx fil-medja, fil-mainstream media ġifieri. Kien hemm Tom Campbell qabad nejn in-nies u ġalhom jikkomunikaw waqt l-irqat. Waqt l-irqat, waqt l-out of body. Alright, le jien mhux hekk, jien li ġili rajt, eżempju jiena u inti ngħidlek x'qed taħseb f'moħħok. Dik telepathy. Alright, le dik ġili rajt tassir u vera, però waqt l-irqat le. Iġifri non triqdiru nikkomunikaw waqt l-irqat. Waqt out of body experience. Kredibbli, Nixxilu U kemm ilha tiġri di, milix ħafna. Kien hemm institut Robert Morrow. Sawa, u da Robert Morrow kelli kollu daw out of body experience u beda jirrekordjhom insomma. U ma' żmien qabbat lil Tom Campbell u liħor insejt x'ismu, physicist li huma, u bdew jagħmlu daw is-sett esperimenti. Urnexxa. U dejjem dana. U jiena qed naħdem fuq il-binaural tunes ta' dana, ta' Bob Morrow u x'ismu. Impressjonanti, impressjonanti. Ma ssibhom daw ġifieri. Le, ssibhom. Ssibhom YouTube, ssibhom kollu kien. Però kif attenti mhux bniedem normali jista' jagħmilhom. Kulħadd jista' jagħmilhom. Le, għall-oħrajn qed ngħidlek tal-autistic. Tal-autistic le, mhux kulħadd. Eżatt, irid ikollok isek. Tkun autistic level 2 jew nkella ikollok xi ħaġa oħra nsejt xejdula. U wkoll tista' tagħmelha. Li konna qed ngħidu nista' nitkellem fuq gays għax li konna qed ngħidu għax hija. M'għandna xejn kontra gays. Le, anzi, le, jiena anzi nipprova nifhem kif jista' jkun. Sewa, għax miex marda le. Mara, tispiċċa, le, mara u tkun tħossa raġel u tħossu mara. U da mitwelit, da mux għetnejt, da mux ta' 15 sena jgħidlek ħamur mara, di mitwelit. Għalek tamel ħafna sens il-recarnation. Eżatt. Għettifimni, għalek, għax jizu daħat ma jista' jispiega, b'toċ tgħid l-moħ, ma jistax il-moħ jitwilet inti. Għettifimni x'għetnejlek. Inti dejjem tkun miġbut li mitwelit għall-affarijiet li mill-ġuf qed nitkellmu. Għalhekk jagħmlu lok il-dija u l-quċċija. Eżatt. Ġifieri. Din jien qatt ma nista' nispjega, qatt ma nista' qed tifhimni x'qed ngħid ġifieri jiena lija fil-opinjoni tiegħi. Jaqbad il-cash lost. X'inhi? Inti x'qod frosta u minn għalija. M'għandix idea. Xi biċċaħob dak il-ballun tal-biżiem ġiżżomm. Xi biċċaħob naħseb xi ħobs inti. Jien ma nafx. Xaġa ta' nejkem ma bil-for. Bajda qbad jiena, bajda. Le, ġifri hawn ħafna affarijiet illi xi kultant għandna l-answer tagħhom. Imma jisu niddeċidu li ma nħassux lehom. Għax ma jistax ikunu mbagħad kollox il-moħħ. Hija ġarek il-moħħ, hija b'saħħtu l-moħħ veru. Imma l-moħħ ġol sperma x'iżomm men. Għax huwa jisu bħal jew nurture jew nature. Fim? Issa u kont nitkellem ma' bniedem u għalli mawx annimali, n-nisa minna li qatt ma jmorru ma' nies oħra. X'ġifieri? Għall-annimali. Mela mawx. Minna li irġiel morru marġil oħra. Le. Anka nisa? Mela. All right, mela. Ġifra kaf l-annimali edha? Ma fil-klip u fil-infanti.
All right. Il-leader tal-infanti dejjem tkun homosexual. Vera, all right. Mara ġifieri. Ok. Taf għalfejn qed ngħidlek. Għax imbagħad isek għandek reincarnation għall-annimali. Jiena ma nemminx li niġu bnedmin. Mux ħana rekarna ġo bnedem ieħor jiena nemmen jista' jkun niġi tip ta' annimal. Eżempju, id-dominanza il-biċċa kbira il-leader l-alfa tal-pek tal-wolves tkun mara u dejjem tkun ġeneralment ikbar. Imma mhux f'kull pek. Kważi f'kull. Dejjem ikun hemm ġiex alfa, mara u raġel. All right. U dejjem jiġġieldu wkoll bejniethom. M'hemmx da. Però il-main il-moħħ dejjem tkun il-mara. All right. Aħna eżempju ma tismagħhom sejn Ej. tibda tiddereġihom. All right, istja. All right. U jaħdmu b'mod telepatikament. Imma jrid ikollhom bil-fors il-leader biex niftehmu il-pek. Iżommhom in order. Eżatt, iżommhom in order. Iżommhom li. Isma' u aħna għandna bħalissa 15-il guinea pig, apparti 5 tiġrieden u aktar affarijiet id-dar. Aħna kif għandek inħobbu l-annimali veru. U tinnota eżempju, ikun hemm il-boss. Il-boss, Dejjem ikun hemm. Isek għandek Prim Ministru. Jiġifieri aħna vera viċin tal-annimali, fil-verità, imma ħadd ma jrid jgħid li aħna annimali, meta aħna annimali. Inti qatt rajta ta' ċimpanżi li qabdu jaduraw issa? Le, ma nafx di. ċimpanżi qabdu siġra. Hija. Fimt? Random. Le, siġra. Li għalihom tkun tfisser xi ħaġa. Jabdu jdawru bil-ġebel hekk. Fim? Iduru magħha, jgħodu qudiemha hekk ishom qed jitolbu. Ishom aħna kif nagħmlu fil-qudies. U ħadd ma jitla' ma' dis-siġra. Ħadd. Daw titkellmu fuq xadini aħna. Xadini. Ħadd. U jekk toqgħod tinnutaha il-mod ta' kif jibnuha rabil. Piramida jibnuha. Ukoll, mhux għal ma dofi kemm jitfgħu tonda hekk. Le, jibnuha hekk. Hekk, ġifieri u s-siġra ħirġa minn ġo fiha. U koll it-tik messaġġ jekk tkun artistiku, ġifieri xi ħaġa ħirġa minn ġol ġebel. Jekk tkun moħħok knisja mhux ħajamlu sens għalik dawn l-affarijiet. Imma jekk toħroġ daqsxejn miż-żon ta' dawn l-affarijiet, mhux qed ngħidu ma teqpax Kristjan. Mhux tajjeb toħroġ saqek mill-frix, imma kultant ikun tajjeb li toħroġ. Jiena bħali, għalfejn m'għandix immur qudies. U x-xorta għalfejn m'għandix nitkellem ma' qassis. Issa da jagħmel li jrid, jekk irid jemmen, jekk irid leha. Imma mhux sew daw affarijiet li rridu narawhom għax fil-verità mhux hekk konna aħna fil-bidu bħal daw. Konna nagħmlu aħna probabbli mhux eżatt bħalhom konna nagħmlu. Ġebel. Mhux hekk. U mbagħad li kien iktar aħna naqra iktar. Ma kenniex lasers. U mhux kellna, mhux hekk, ma kenniex implants. Mhux jgħidu għax l-aljeni bnew il-piramidi u hekk. Kieku bnew il-piramidi l-aljeni kienu jagħmlu affarijiet vera ħafna iktar. Jien nemmen li ma kinux jużaw dak it-tip ta' materjal, first of all. Huma impressjonanti. Huma impressjonanti, imma still. Naħseb jekk kienu ġew l-aljeni kienu jagħmlu affarijiet ħafna aktar impressjonanti. Definitely. Għax għalien nemmen li nies bħalna imma għadda minn fuqhom eżempju 20,000 sena oħra. Ħajamlu lek piramida. Isma' ta' f'100 sena morna mill-ħmara għal-karozza elettrik. X'qara? Madonna, ħan ikkolonizzaw Mars. F'xi 30 years daħal il-mobile wara fejn qegħdin illum. U t-television, laqqas kien hawn television, daw fi 30 sena. Aħseb wara dal-alien ħajamel piramida. 20,000 sena qed inti. Le, eżatt. Jiena nemmen di tal-piramidi, ngħidu tal-piramidi, rajt ħafna videos ta' kif setaw isiru, ġifri daw setaw isiru. U qabel, kif dejt ngħidlek, bniedem met inti mhux qed taħseb fuq podcast, fuq x'ħat tagħmel għada, fuq ix-xogħol, inti moħħok jaħseb biss kif ħatibni. Met inti għandek dawk in-nies kollha jaħsbu biss kif ħajibnu, kapaċi jħorġu b'xi ħaġa tajba. U min jaf kieku ma jaħsbu xejn. U li għamlu dak il-ħin jiġi tajjeb, dika tad-doluri. Pero mhux il-piramidi nemmen. Il-piramidi nemmen. Immiva, ġraddi kukoll nemmen iwa. Ġifieri għalkemm taħdem differenti realtà. Le, eżatt. Għandna different opposites. Eżatt. Ġifieri, imma il-piramidi orajt vera cool, imma kieku ġew l-aljeni naħseb. Dak eżempju jiena nixtieq nidħolġu fihom ma nistax ħabba il-problema għandi. Vera nixtieq. Imma għax jiena nħobb nesperimenta, jisni nħobb eżempju kemm xi ħaġa la ħanar ejja. Inħobb nara affarijiet li mhumiex normali fil-ħajja, għalfejn le.
Għalfej dejjem tittaraffajt normali, u ma oħroġ daqsxejn jekk ara naqaxaw. Il-ħajja kollha stramba. Stramba kollha l-ħajja, vera kollha stramba. Xaqt il-nota kif spiċċajt inti minn TikTok u spiċċajt għalla ta' minn dawla. Mela, u aħna konna The Boys. U kulħadd ħareġ jisu bil-dik tiegħu. Mhux hekk. Qed tifhimni, sabiħa u. Kollha li fhem, isna kważi kollha ħriġna flimkien. Mela. Mexli u. Eżatt. Bajtu bacon. Mela. Inti ilek inti niftakrek ilek naqra. Ma jisna flimkien hemm aħna. Imma qabel bajtu bacon. Qabel bajtu bacon kont nagħmel din podcast short. Podcast, mela, eżatt. Kont ilek għaddej bil-podcast. Mhux daqshekk ħafna ta' ma konna inna naqgħod kas naf kemm inna Mirko, kemm inna nagħmluha. Kważi sentej. Tajjeb. L-ironija li jimma mhux ma naraħħomx kollha. U li esma jiena ġili għamilt videos fej. Ma naraħħomx. U jiena jdejqni il-komedi. Issa jdejqni il-komedi, jdejquni il-films komedi. Mux idejaqni il-komedi, jiena film-komedi ma narax. Jien jew thriller, jew tal-biża, jew storja vera. Fantozzi, bro. X'inhu? Fantozzi klassika ma. Bħal The Office. Ċelebrita, eżempju. Sajn dak ma tantx. Le, rajt, mux ma rajtx, imma jek tiġi tgħid li naraw film, mux ħanejdlek ħanara komedi. Għattet le bro ma tarax ta' Fantozzi, Vera, tajbin, le naf li tajbin. Fantozzi kontra tutti. Ma nifimx Taljani, by the way. Għalek, mela. Għamilu li naqbil Malti mbat nġi. Issa sente joħra. Għalek, mela, għalla. Le naf li tajbin, imma. Li bak. Tara, ċajt kemmu kompless li kien joħroġ biħu dana. U kulħadd għandu ċajt għalih. Ejja, mxe. Għalhekk jiena nieħu pjaċir meta nkun oriġinali, da mhux qed ngħidu qatt ma rajt jien naf bħal The Office għamilt xi ħaġa tixbaħha, mhux qed ngħid hekk. Imma mhux bħal ostja, fim hawn Maltin, eżatt Madonna jaraw video. Ma jħallu xejn nieqes, bħalu eżatt. Bħal dak kamra kaffè, issa għandna kamra kaffè. Eżatt. Imma għall-inqas forsi naqra kunċett differenti. Qed tifhimni x'qed ngħidlek hawn min, u eżempju bħal daw Love Island u kummedja. Imma dawk franchise, mhux għax hawn ħafna nies jgħidu qed tikkupjaw il ta' barra, le, mhux qed nikkupjaw il ta' barra. Għax penitenzju ma qatalhom il-misħun anki jiena nsegwi 24/7 by the way. Jiena nsejt nixel il-geezer u ċallaw ħsib bil-kiesa, sabel ma ġejtom. Okej, bil-kiesa ħabbat fajl bax ma sax ħaċċaletulix. Kontart malla lek bil-kiesa. Laqqas temmen. Ta' kontant tajbna kont, bat z-zabdaċ penitenzju. Primilek tajjeb, ħazib bil-kiesa, mux ħaxek, qed tifhimni. Le, ma jiena vera dawn nħobbhom, jien kieku eżempju mhux Arus, kontarani ġo Big Brother. Ajwa. Għax nħobbhom dawn l-affarijiet, qed tifhimni. Ma konx nagħmel 3 xhur probabbli, għax hija possibbli. 3 xhur 3 xhur, mela. Mela, qed tinniġu qegħdin jekk se jeżbal. Le jibsaw. Ma eżempju immaġna jkunu jiena u inti. Taddija. Għax ma tafx kemm ħadd tkun. Mhux hekk. Qed tifhimni. Jkun hemm forsi minnu naqa' muqran, jkun hemm minnu rajt. Jgħaddu bit-tixxi u hekk. Imma kieku jiena għax hekk u naqa' bħala konċett inti tkun daqsxejn hekk naqa' xi ħaġa eżempju ma tqal sitta taħt fajt fuq sodda tiegħek u mortejt illi u dak xi żoppet jagħmlulek hemm. Kieku tqal sitta taħt naqa' ċajt mennu jekk hawnhekk. Isma' 24 siegħa ma tistax toħroġ mhux faċli, mhijiex faċli. U tpejjeb ċertu sigaretti. Ħajkun hemm ħafna depression, ansjetà mal-ħin. Qed tifhimni ġifieri mhux faċli, però nixtieq nagħmel xi ħaġa hekk il quddiem, mhux hekk eżatt, imma qiegħda f'moħħi. Mhux hekk eżatt. Jekk fil-każ jgħid li Mirko ninsibu garax u naqflu kemm. Mhux problema, nagħmilha. Le, nagħmilha insomma li jkun fuq mikxuf fil-garax. Taf nagħmlulok. Mirko ġieli rajtu dak taċ-Ċiniż li jaqfluh bla ħwejjeġ u jrid jirbaħ minn fuq il-coupons. Naħseb rajt xi ħaġa li tgħid ostja. Għax dak Mr. Beast jagħmel ħafna minnhom dawn għax ġiri xrajtu. Le, dak kienet x'kien show. Antik u faqawlu moħħu. Faqawlu moħħu miskin men. Faqawlu moħħu ma. Dak fuq il-coupons biss, dak kienet jgħix dak. Dik ġennata, Żgur li ġennata. Kif ma fitxhomx ma nafxin. Għadu ħaj dak. Għadu ħaj. Spiċċa minn moħħu żgur imma. Għax dik it-trauma aħba. Dik vera Squid Games tal-liba menna. U normali, jisek qiegħed fuq Super One jew net jew whatever. Ma xi ġimgħatej kienu ħajdumu għandek xi ħaġa.
ħafna. Snin da. Xaru twila spiċċa aħbar. Kredibli, kamra vojta u għalija. U kollox exposed ta' Alla. Mela, impressionanti, Alla beda jibbat biex u rebaħda li t-setta taħtaw. Impressionanti. Aħjara xar snin ħab straight, mill dik il-froġa. Dik kombinazzjoni rajta u vera tħalt fuq għax kif jista' jkun. Iħalluhom jagħmlu dawn l-affarijiet fuq television. Waħda xejn żob jaqtawa. Dika, għax per eżempju pal meta jkun hemm jagħmlu xi ċajt minn fuq il-telefon fuq ir-radio hekk. Mbagħad tispiċċa dak li jkun għaddam il-prank men. Mela. Alla tkun ħażina. Eżatt, isma' daw li jagħmlu anke f'Malta ġifieri, meta inti għandek bniedem qed jilgħab logħba speċjalment tkun twila, il-moħħ infatti dok ikollhom psikjatra bil-fors. Definitely. Il-moħħ jinbidel. Mhux bil-fors li kollhom psikjatra. Ikollhom bil-fors. Għax inti ma rajtux ta' TV. Le, ikollhom ta' Malta qed ngħid jien. Ta' barra probabbli jmutu. Ġol-kamra għal-Madovi. Kien hemm wieħed jistiednu daw li eżempju ikun hemm wieħed waħda joġoba wieħed, fimt eżempju. U da stidnuh u marru 3 minn ġo uffiċċju xi ħadd minn 2 innomina l-persuna. U wieħed kienu ġuvni u tfajra u ġuvni liħor li kellu jidher l-nominawh. U għal rrid jaqta' minn minnhom it-tnejn innominaħ, jekk hux il-ġuvni jew il-mara. U għalli nominatu il-mara insomma. U kien ġuvni l-nominaħ. Alright. U bat marru għamlu party u ekku insomma u kien kollox alright. U da kif mallura dar snapja, għalla dak għati waqqani għannejk, jasbu li jina gej u xaħġa u għek. Mela. Mara għal-Madonna u sparalu, għatlu men. Mela, stenna mela t-semmi di kombinazzjoni. Ma nsemmu xeħli f'Jerry Springer. Jerry Springer. Għalliba, jina għaddom kem joħorġu il-dokumentarju tijaw Netflix rajtu. Ma rajtux. Ma rajtux? Le, il-ħsara. Ma smajt li għamil ħafna ħsara. Dak spara wieħed fuq il-mara tijaw. Dik umbat minn hemmhekk inqalana qalba, dak waqt ix-show ma stax nifhem kif ġrad darba biss, għax dan maġna inti qed toħroġ ma' żiemel, tlaqt il-familtek, idħol ara, tlaqt il-familtek inti biex toħroġ ma' żiemel. Iġibu fuq ix-show jintreda miegħu. Imma n-nies dik iridu, in-nies dawk li jridu, u ma xalla żobb, u jgħid id-direttura la żobb, u inti xalla żobb jien laqgħu qed nara daw diħlin u għandi l-udjenza. Daw jifhmuha. Il-rating, so. Daw mhux biċċa, daw kienu jġibu nies b'diżabilità ġo moħħhom gravi qed nitkellmu li di miskina għax miskina tittejdilhom u jkunu tnejshom tal-bejma dak it-tip li imur moħħtu għalliba, iġib l-oħtu eżempju li qed joħroġ magħha u jgħidilha tiqlibielha għalliba mal-kuġina. Doffert tal-imġienen. U jħalluh fuq television. U ġi laqwa programm fid-dinja da tista' tgħid l-Amerika. Tgħidlix li qala mhux qegħdin ġo simulazzjoni ta'. Malta maġa semmi xi ħaġa minn daw Malta. X'inhu? Għal stejt li ħriġ maħuk eżempju. U daw programmi fuq hekk biss. Fuq hekk biss alla. Mhux xejn. U mhux biċċaj u jgħidlek ġifieri il-problemi kbar għax hu jagħmellek hekk kienu ħaxxejja u jgħidlek biex iġibek fuq il-programm inti għandek storja kollha weird ikunu. Kien hemm minnhom kienu jitħallsu nsejt li ma. Il-kontesta daw le ħarejlek x'inhu jagħmlulhom għax huma ħaxxejja. Kien hemm xi programm ma xi ħaġek. U kienu mhux Kyle Show għax wieħed Kyle xi ħaġa hemm wieħed Jerry Springer. Kien ħallasom ma. Jista' jkun. Bajrajt għandu jtik 3 miljuni ta' dik l-istorja. Allura ġdi ħajtek spiċċat tista' tgħid. Tagħmilha Malta żgur spiċċat ħajtek. Da kien ara x'ħaxja. Kien eżempju lilek int għandek storja stramba u mhux ħajtilfek, jibatlek taksi bil-flights u accommodations iġġelmek. Int ħaqala m'għandekx 1 cent. Daw kollha nies imsieken. Jaqlaw jekk jaqlaw jiklu bleżatti jew kun edikt. Kolla hekk, allura kif jibatlek taksi bil-birra ġo taksi hotel ta' Ġesu Kristu, imma jgħidlek lura, jibatek lura, ma tittamlu kollu l-programm. Fimta, allura u jġibek hemm, waqqak għannejk, għax waqqak għannejk. U vera, jien konnara nizej, kienu jitfawhom, konnara television, konnara lilhom, u konet kif jista' jkun dawn l-affarijiet. Jiġġieldu, tipo għax jiġġieldu, in-nies u mbagħad l-udjenza jgħajruhom. U kol, ara xħesil ta' moħ, daw ma jafux. Il-problemi li u darba minnom. Live comments, għax dak iż-żmien ma kienx hemm Facebook. Mela, u jitilqulhom in-nies minn ġodda u jmorru warhom jgħidulhom jekk mhux ħaġa titlu ma ħallsulkomx il-flajt lura, ejd li x'ħajamlu daw.
Tħol għara Ostia, dokumentarju. ma rajtux, men. Għatlek għarax ħajtitbellax. Ma smajt, ostja, smajt. Impressionanti. U darba minnom ġabu raġel u mara, el-bitil jew kif kien, xorob kien jatħarra nizra li bil-karozza, mux jek, ħadu l-program, ma xandarx, mux live dak, u xandar eżempju, xarej wara, tal-axħa ta' u kien jatem ġobaret jixrob u jara l-program, u jaraw hinnis li u jisuġi ħażin, għax jisek, fimt maru faqħa. Ostja. Mela, għarax. Interessanti ħafna. Kif taffetwa. Il-moħu għax ħaġa ma tistax t-ċajta bieħu. Mux hekk. U daw il-eblet nejn għax minn jaf kem ħalaq problemi daw għal-program ma nafux bieħu. Skur, ma. Għax daw għetnajn daw stejjen li mus suppost tejdom laqqas il-ħuk, jew l-lommok. Nasib jena kun għastaxsib kultant mux tajab. Għarajt vera li għamlu għal-ratings u għekam ma tittaħseb għall-individu. Mux hekk, mux hekk. Għalax diġi egoizmu. Mux hekk. Fl-istess ħinu. ħafna, vera. Mela kajla xinna nejdu. Iwa, vera. Vera. Għastaf kif għaddiet. Mela, meta ħatibda? Mela, il-program ħajkun jismu ġental moħ ħajkun f'kull platforms u ħanaġu nibda TikTok imma mux jena darba bil-program, Instagram u Facebook. Il-program imma sħiħ ħajxandar YouTube. ħajibda jisol 15th, 17th February. Apparti minn ekku kol ħajkolli bża. Mela dal-waqt. Mela dal-waqt. Da tkun ġiġa beda. Mela ħejjaw kun beda, mela ek beda morru għarawħ, u għagġen tal-moħ, u kollox minni meħut, l-ideja tiegħi kollox jiena, u kol ħanidħol ma' kumpanija u batkunu tafu ma' min, ħanamlu bżaq tal-imħabba, ħallaqaw il-kopi, nipruvaw, sewa, ifimni, it's something fun. Taf kif dan forsi kont zvinturat, ħajkollok 7 nisa u tista' tażel mara. U viċi versa, kienet zvinturata, 7 ġil, jafem ċans li tingħaqad u ħajkollhom ċans ukoll jerbħu premju fl-aħħar ta' flus. Sewa u iklab xejn jekk jingħaqdu koppja. Eża ħajkun interessanti. Naqax ħaġa ġdida. Jihdu xi ħaġa bis-sum. Mhux hekk mela. U jekk imorru tajjeb, ħajkollna l-over 40s. U anke naqar inqas. Mela, grazzi Kajl. Nirringrazzjakom is-semmija wkoll li segwejtun nispera li sibtuha interessanti. Thank you ħafna.